Wara 40 sena nġennen l-ommi bl-inkwiet, grazzi għax-xogħlijiet li saru f'San Blas, għattajt l-isbaħ nofsinhar ta' ħajti ma' ommi. Hekk iddikjara wieħed mir-residenti ta' San Blas, raġel 40 sena li qed isegwi l-programm ta' riabilitazzjoni tal-Caritas f'ambjent aktar modern u dinjitus. Dan grazzi għall-investiment fl-aħħar xhur mill-Fondazzjoni Marigold u l-Bank of Valletta. Minkejja li x-xogħlijiet saru minn ħaddiema tas-sena, ir-residenti flimkien mal-qraba tagħhom taw daqqatit fit-tindif tal-post. 40 sena ġifieri nġennin ta' bl-inkwiet. Għattajt l-isbaħ u stanar ta' ħajti, spiċċena sajru flimkien, fej soltu d-do. U moment li ma ninseħqati. Dan l-investiment ta' dera ġdida li ċentru ta' San Blas. ċentru li nfetaħ 30 sena ilu. U tul iż-żminijiet ftit li xejn saru xogħlijiet. U għalhekk dan l-investiment kien bżonn już ħafna. Kif kien qabel illum il-post huwa ħafna aktar tipo welcoming, fimtni anke meta tidħol ġod-dorm li għalmenu kun hija xi ġurnata xogħol jew fil-kċina jew hekk. Għandek li jsi sanka l-atmosfera bil-wallpaper, bil-desk tgħid tista' tikteb itral tal-familja fimtli fil-preżent kun nieqesna minnhom. U ħafna iktar welcoming fimtli kollok iktar dinjità tħossok, iktar rispettat. Bir-rinnovar li sar, iċ-ċentru se jkun jista' jilqa' fih 24 resident. Hemm ukoll kmamar tas-sodda li se jagħtu l-opportunità lil residenti li jkunu avvanzaw fil-programm biex jorqdu mulidhom fit-tmiem il-ġimgħa. Jonqos biss l-aħħar ftit xogħlijiet fil-kappella u f'kamra oħra li tintuża terapija mir-residenti. Id-direttur tal-Caritas Anthony Gatt spjega kif issa r-residenti għandu ambjent aħjar li se jgħinhom fil-programm ta' riabilitazzjoni. Kien hemm xi xogħlijiet ta' struttura li kellhom isiru, però iktar importanti minn hekk hija d-dinjità li ħadd tkun qed tingħata lir-resident, jiġifieri għamilna trasformazzjoni minn pereżempju showers u bathrooms li huma komuni għal kmamar iktar privati bl-ensuite. Jennifer Xwireb mill-Fondazzjoni Marigold tkellmet dwar l-impenn tal-Fondazzjoni li tajn għaqdiet fil-ħidma tagħhom biex ikomplu jgħinu aktar nies. Ngħinu wkoll b'impenn personali billi niġu u nagħmlu żjajjar kemm fis-seċjoni tan-nisa u anke fis-seċjoni tal-irġiel, nitkellmu mar-residenti u nippruvaw nagħmlu naqra mentoring u nitkellmu magħhom u naraw ċertu bżonnijiet tagħhom u niddiskutu magħhom il-ħajja tagħhom hawnhekk ukoll. Dan il-proġett sar ukoll bl-għajnuna tal-Bank of Valletta li wkoll jemmen li għandu jgħin għadiet bħall-Caritas li jiddependu mill-ġenerużità tal-poplu Malti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.